Merba, tfal, għalliema u ġenituri, dan huwa Dinja Waħda Live. Jiena Desiree Falzon. Jiena Viktor Falzon. U aħna għalliema fuq il-programm Dinja Waħda ta' BirdLife Malta immexxi flimkien mad-Direttorat tal-Edukazzjoni. Is-suġġett tal-lum. Suġġett tal-lum huwa s-sensi fin-natura. Tajjeb. Hemm ħafna xi tgħid imma sintendi fil-ħin limitat li għandna ikollna dejjem noqogħdu fuq biċċa żgħira. Nittrattaw ftit affarijiet biss. Mela kif drajtu issa jekk kunu tridu ssaqsuna xi ħaġa waqt il-programm għandkom panel fuq il-lemin, għandkom kaxxa bajda fuq il-lemin, Q&A, question and answer. Fil-parti tisfel tistgħu tiktbu il-mistoqsijiet. Jekk tixtiequ li nkunu nafu minn intom, tinsewx tikbu isimkom. Waqt il-programm nippruvaw nwieġbu l-mistoqsijiet li jkollkom jekk ma jirnexxinniex inwieġbu kollox inwiġbuha fil-bidu tal-programm li ġej. Ġimgħa l-oħra kellna ħafna mistoqsijiet imma naħseb irnexxilna nwiġbuhom kollha. Tajjeb. Għal dil-ġimgħa nibdew mill-ewwel bil-programm. Nibdew? Tajjeb, mela ħataraw daqsxejn pawża sakemm niswiċċja l-iskrin. Share. Niswiċċja l-iskrin bħalissa. Tajjeb. Kemm niżellin? All right, tajjeb. Tajjeb. Okay. Mela, nibdew bl-oġġett misterius. All right, mela, kif qed nagħmlu s-soltu għandna dejjem il-parti tal-oġġett misterius li konna ħafna konkurrenza liha u ħafna twieġibiet interessanti. Din il-ġimgħa bħas-soltu għandna oġġett xi ħaġa min-natura, dettall tiegħu darba m'għandix tkun diffiċli ħafna. Għal-ġimgħa l-oħra kienet iktar diffiċli, dil-ġimgħa naħseb għandha tkun straightforward mhux ħażin. Insomma, intom għandkom il-ċans twieġbu, għandkom ftit ħin issa ma tistgħu twieġbu daw tagħtu t-tweġibiet tagħkom x'taħsbu li hu matul il-bqija tal-programm. U mbagħad it-tweġiba tajba intuha fl-aħħar lejn l-aħħar tal-programm sewwa. Mela ftit iktar ħin. Tweġibiet intom ma tarawhomx mill-ewwel ta' sintendi mhux se nagħtu l-answers u nippubblikawhom mill-bidu ħalli nħallu dak li jkun jaħseb. All right, dew deħlin it-tweġibiet, tajjeb. Okay. Mela, kif għedna, is-suġġett tal-lum huwa jismu bis-sens. U kif taraw fl-istampa hemm stampa ta' granċ qed jgħidu bebbuxu taħt il-baħar, sa naraw għal x'għandu x'jaqsam. Bis-sens aħna is-sensi kulħadd jaf x'inhuma ġvera, is-sensi li aħna għandna 5 sensi, għalkemm hawn xi nies jgħidu illi għandhom iktar, jgħidu 6 sense fil-fatt, ġvera. Għandna l-vista li bija naraw, għandna s-smieħ, għandna t-toma, għandna x-xam u għandna l-mess. Fin-natura da sensi jeżistu wkoll. U jeżistu wkoll oħrajn. Kif se naraw ukoll. Mhux se ndurhom kollha għax kif għedna impossibbli ddurhom fil-ftit ħin li għandna. Mela nista' nkun naf dak xi majnejn madwar rasek għax minħabba li di fuq is-sensi, xtaqt ngħidilkom li jien dejjem xtaqt ikolli għajnejn madwar rasi. Żewġ għajnejn mhux biżżejjed ġifieri. Li taf għaliex għax bħala teacher tkun tixtieq tara tfal x'inhuma jagħmlu wara darek. Sewa, tħares lejn is-sema wkoll tfittex la safar issa fis-sema. Għaliex lejn nħobb in-natura. Ejja, fejn ġibta din l-idea allura.
Ġibta min-natura u. Minn fejn minn natura. Mill-brimp, ajma, mill-brimp. Żgur għax il-brimp, fil-fatt għandhom il-brimp, il-biċċa kbira tal-brimp għandhom 8 għajnejn fil-fatt. Mhux għandhom mhux biss 8 saqajn, ġifieri daw għandhom 8 għajnejn kif taraw dik l-istampa, għandhom għajnejn anke fuq wara biex jaraw madwarhom. Imma grazzi tal-li interrompejtni ta'. Sorry. Ma rridx nerġa' nara ħafna. Ejja jibda, ejja. Insomma, qed nitkellmu fuq l-għajnejn, nibdew bil-vista, u hawnhekk għandna stampa ta' ġurat kbir dak, jgħidu l-ġurat tar-raba. Mhux xi annimal tal-biża' tal-ewwel ħafna nies jqogħdu jsejrin sikkina mhux sikkina u jibżgħu minnu, ma llum ħanaraw daqsxejn lejn, ħanħarsu daqsxejn lejn wiċċu, dak il-wiċċ sabiħ. Araw daqsxejn xi ġbil ta' għajn. Rajt illi għalkemm qed naraw għajn waħda hemmhekk, fil-fatt jekk tħarsu sew mill-viċin lejha taraw illi magħmula minn ħafna kikki iktar żgħar hemm speċjalment fil-parti fejn qed ileq. Dak huma kollha għajnejn żgħar, jiġifieri da f'għajn waħda ikollu eluf ta' għajnejn żgħar. Tal-ħaġeb, ġifieri mhux xi tgħidli allura min jaf kemm jara tajjeb dal-annimal, mhux li jara tajjeb jew jara mill-bogħod ħafna, li jara l-iktar huwa ċaqliq. Immaġina jekk ħajara ċaqliqa, jekk ħajara għasfur ġej għalih, da ħajara 1000 darba, jew min jaf kemm il-2000 għandu hemmhekk. Ġifieri għalihom il-ġurati iċ-ċaqliq huwa l-iktar importanti għax bekk jistgħu jevitaw illi jinqabdu minn xi predatur. Okay? Ġifieri jekk jillendja xi wieħed fuqek mhux għax ħajattakka, probabbli jaħsbek xi zokka xu l-ġurati m'għandhomx il-lentijiet tajbin ħafna f'għajnejhom, ġifieri ma tantx jafu eżattament jarfu ħaġa minn oħra. Imma ċaqli jaraw tajjeb ħafna. Hawnhekk għandna 3 dubbiniet, tisfel issa daqsxejn mir-razza tan-nemus imma mhix. Kif taraw ukoll daw għandhom għajnejhom enormi, alla volja jidher li għandhom żewġ għajnejn imma f'kull waħda minn dawk l-għajnejn hemm eluf ta' daw l-għajnejn irqaq. Mill-ġdid dawn huma annimali, jiddubbinu annimali li jinqabdu minn ħafna annimali oħra, minn rettili u minn asafar, u sintend importanti għalihom illi ma jinqabdux għalhekk dawk l-għajnejn biex jaraw madwarhom. Dan kif tafu huwa mazzarell, dak bl-Ingliż ngħidulu dragonfly, u min jgħidu helikopter ukoll bil-Malti, dan mhux biss dan huwa predatur, ġifieri da jaqbad annimali oħrajn, ġifieri għandu għajnejn kbar, dan huwa l-iktar annimal fid-dinja li tista' tgħid għandu għajnejn. Għandu mal-20,000 għajn da ġifieri, ara jkollu bżonn nagħmlu ċali da, x'pattikata għandu. Kemm ġiħali? Ġifieri dan l-annimal għajnejh għandu bżonnhom mhux biss biex jara, imma wkoll biex joqgħod attent biex ma jinqabadx minn predaturi oħrajn, għax hemm xi asafar jaqbdu lilu. U sintendi irrid jaqbad insetti oħrajn, speċjalment nemus, waqt li qed itir irid jaqbadhom, mhux taf xejn irid ikollu għajnejh tajbin, fir-ritratt tal-lemin qiegħed itir. Niġu għal tip ta' għajn oħra, del-għajnejn daqsxejn jixbħu iktar minn lil tagħna, mhux għax għajnejn aħna miksin bil-ġilda, imma għax dan mhux magħmul minn eluf ta' għajnejn bħall-insetti, dan huwa kamaleonti kif jarfu kulħadd u ġvera. U kulħadd jiskanta b'dik il-għajn issa tikka. Dik propjament għajnu hija kbira, imma mottija ħafna minnha mottija bil-ġilda u l-ġilda li tkun kamuflaġġ ukoll. U kull ma jagħmel jittawwal minn dik it-toqba żgħira. Bid-der għandu vista tajba mhux ħażin, għandu lenti tajba f'għajnejh mhux ħażin. Bil-fors hu jekk jaqbad id-dubbien. U jara daqsxejn il-bogħod mhux ħażin ukoll. Imma li għandhom strambi l-għajnejn huwa li kapaċi jħares il-fuq u l-isfel u d-diem u lura u l-ġemba u waħda l u l-oħra lem. Mingħajr ma jkollu għalfejn joqgħod idawwar rasu biex huma jiċċaqlax biex xi predatur jaħsbu zokku ma jindunax li qiegħed hemm. U fl-istess ħin dak qed jara d-dinja kollha ta' madwaru. X'vantaġġ hu? Hawnhekk qed nirfinaw l-vista. Kull ma jmur iktar qed naraw annimali li għandhom vista tajba. Dan hija waħda mill-aħjar visti, mill-aħjar għajnejn, dan huwa għajn ta' qattus. Fil-fatt l-għajn tal-qattus kif kulħadd jaf għandha dik is-slitt u ġvera il-ħabba mhux tonda imma tkun dejqa tkun isu l-għajnek. Dak minħabba li l-għajn tant hija sensittiva, tant jidħol dawl fiha, illi l-għajn il-xemx tagħmilha ħsara l-għajn jekk tkun miftuħa kollha dik il-ħabba. Allura matul il-ġurnata l-għajn tal-qattus tidjieq ħafna u kull ma jibqa' dik is-slitt żgħira minn fejn jidħol biżżejjed dawl. Sintendi mbagħad flaxija u bil-lejl fejn il-biċċa kbira tal-qtates, speċjalment il-qtates fis-selvaġġ joħorġu jikkaċċjaw, l-għajn tinfetaħ il-ħabba tinfetaħ ħafna biex jidħol kemm jista' jkun dawl. Hawnhekk għandna annimali ieħor li jekk taraw għajnu wkoll tixbaħ daqsxejn lil tal-qattus. Fil-fatt dan huwa serb
kif jidher mill-istampa u fil-fatt ngħidulu qattus bil-Malti anke bl-Ingliż jgħidulu cat snake. U jgħidulu cat snake mhux għax jaqbad il-qtates, jgħidulu cat snake propju għax għandu għajnu bħal tal-qattus. Dan huwa serb li iktar joħroġ fil-għaxija dan jew bil-lejl jikkaċċja, allura għajnejh huma sensittivi iktar minn ta' sriep oħrajn. U niġu fil-quċċata tal-għajnejn, dawn huma l-iktar għajnejn tajbin fid-dinja. Fid-dinja tal-annimali, l-iktar għajnejn żviluppati u tajbin u ċari huma l-għajnejn tal-asafar. Speċjalment asafar tal-priża bħal huwa dan is-seqer, dan l-Ispanjolet. Dan għajnejh fil-fatt jidhru li kemm huma kbar u x'vera. Tant huma tajbin illi dan kapaċi jara l-priża tiegħu minn waqt li jkun qed itir. Dan il-priża tiegħu jara da tkun xi gremxula, ma jaqbad xi ħaġa ta' xi moża dan asfur żejr. U l-priża tiegħu xi gremxula jew xi dudu, irid jara mill-loli. Ġo xi jalqa isfel għal dak il-ħaxix niexef u kif tafu l-gremxula ikun kamuflaġġ ukoll, ara kif jirnexxielu jara minn dak l-oli u da jkun qed itir ukoll. Ġifieri mhux taf xejn ikollok għajnejk. Ta' seqer? Mhux għax jgħidu għajnejn ta' seqer għax huma għajnejn vera tajbin ħafna. L-asafar kollha tista' tgħid jaraw tajjeb, oħrajn jaraw minn aħjar minn oħrajn. Dan huwa qert in-naħal jgħidulu u kif qed taraw da tant jara tajjeb li insett kapaċi jaqbdu anke mill-ajru. Issa sintendi mhux l-annimali kollha għandhom għajnejhom daqshekk tajbin, hawnhekk ħanerġgħu lura daqsxejn lejn għajnej lilli ma tantx huma daqshekk tajbin, però huma biżżejjed biex dal-annimali jkunu jistgħu jgħixu fl-ambjent fejn jgħixu. Dan jgħidulu busuf, dan huwa qisu ħanex illi jgħix fil-baħar, u dan għajnejh mhux li huma tajbin ħafna, għajnejh huma biżżejjed biex jara fid-dawl mid-dlam. Ġifieri jkun jaf jekk hemm xi blata jidħol taħta għad-dlam u jkun jaf jekk ġej xi annimal forsi għalih jattih jagħmillu d-del u dan l-annimal ikun jista' jistaħba jew joħroġ il-defenses. Dan ara dal-busuf qed tinnotaw ħanerġa' mmur lura. Hawnhekk għandu dak il-ħafna suf qiegħed ġewwa, hawnhekk ħareġ dak il-ħafna suf abjad. Dik hija difiża dak is-suf fil-fatt inigles ħafna. Dak mid-dera meta rsaqna leh biex neħdu l-ritratt induna bina u ħareġ id-defenses malajr biex jurina li ersqu żommu d-distanza. Bina naħseb għax tfajna d-del fuq. Ħabba li hu jara fid-dawl. Eżatt. Ħanibqgħu niżlin daqsxejn fuq l-iskala tal-vista, mbagħad hemm annimali jekk il-busuf jara fid-dawl mid-dlam, u mbagħad hemm annimali li ma jaraw xejn, huma omja għal kollox. Dan huwa tip ta' ħanżir l-art, bħal dak li naraw taħt il-qsarja fl-umdità dak li jsiru ballun. Però dan il-ħanżir l-art mhux dak li naraw ġo d-djar, dan huwa speċi li jgħix ġolerien. Jgħix fid-dlam ċappa, u fejn hemm dlam ċappa bil-naru bil-lejl bħal huma l-erien, l-annimali m'għandhom bżonn, hemm annimali li tilfu il-vista għal kollox. Dak meħud bil-flash naħseb għalhekk qiegħed imdawwar. Żgur, dak ir-ritratt ġon ħadu bil-flash għalhekk għax kieku dlam ċappa. Issa qed insemmu l-erien hemm annimal ieħor li jorqod fl-erien u nassoċjaw mal-erien li huwa l-farfett il-lejl. Kif taraw għandu għajnejh żgħar, issa l-farfett il-lejl ħafna nies għandu l-fama tal-farfett il-lejl li ma jarax. Fil-fatt anke bl-Ingliż jgħidu as blind as a bat. Mhux vera. Fil-fatt mhux vera, il-farfett il-lejl jara. Mhux li jużhom ħafna għajnejh, fil-fatt għajnejh żgħar ħafna u mhux li huma xi tajbin ħafna, imma jużhom jara bihom mhux ma jarax. Imma li jara li juża żgur huma dak il-par widnejn, tara fuq wiċċu żewġ widnejn għandu, dawk huma s-sens prinċipali tal-farfett il-lejl. Il-farfett il-lejl tista' tgħid qisu jara b'widnejh. X'irridu ngħidu biha jara b'widnejh? Għax il-farfett il-lejl għandu trick, dak li ngħidulu echolocation. Echolocation tfisser dal-farfett il-lejl waqt li qed itir jagħmel tisfir irqiq, isaffar, tantu rqiq tisfir li aħna ma nisimgħux, tisfir rqiq ħafna fl-għoli, immu jismagħha għalhekk għandu dak il-wednejn speċjali u dak it-tisfir meta jaħbad mal-ħitan il-ħoss jew jaħbad ma' xi ħaġa jerġa' jiġi lura u l-farfett il-lejl jisma' l-echo ta' dik it-tisfira li jkun għamel. U bekk ikun jaf xemm madwaru, widnejh joħolqulu stampa ta' xemm madwaru, anke fid-dlam ċappa. U tantu ma tajbin li kapaċi b'tisfira jinduna li hemm anke insett qed itir da f'nofs il-lejl fid-dlam ċappa u mhux itir biss imma jkun jista' jersaq lejh u jaqbdu. Issa hawnhekk għandna biċċa filmat żgħira biex naraw. Okay, yes, sir.
dak huwa bat detector u? Dak huwa bat detector, dak huwa strument isu gadget biex inti tkun tista' nisimgħu dak piece li jagħmlu l-frifet il-lejl, nkun nistgħu nisimgħu aħna jbaxxi biex ngħidlek ibaxxilu s-sound b'mod li aħna nkun nistgħu nisimgħu. U bis-saħħa ta' dan il-gadget inti tkun tista' tkun taf. Anka taraf x'tipi ta' frifet il-lejl hemm iduru madwarek. Ħankomplu daqsxejn dal-filmat ta'. Bħalissa ħerġina għadhom għalhekk għadu daqsxejn dawl. Da slow motion qiegħed. Għamil kutrum bajsa. Probabbli jew ħabat xi baħrija dik. Bħalissa hu baħrijiet. Ara kemm irid ikun tajjeb l-echolocation biex. Dak li qed jidla mekk għadha kemm niżlet ix-xemx. Il-trik tal-echolocation u dan it-trik jikkopjawh ukoll annimali differenti għal kollox id-denfil. Id-denfil huwa annimali jgħix fil-baħar, s'intendi m'għandux il-widnejn kif x'għamilt. Għax se qed nisemmu li widnejn nafu li jagħmel l-echolocation ma ġieħelu bihom. Ma jużax dak il-widnejn, l-ħaret tal-widnejn hekk min jafa kemm iperprulu kieku fil-baħar. Għandu widnejn, però l-widnejn tiegħu huma toqba żgħira wara għajnejh. Però d-denfil iktar milli juża il-widnejn juża ukoll kif għedna l-echolocation u l-echolocation ikun qed jagħmel ishom squeaks irqaq ukoll li jkunu għolin ħafna aħna bil-kemm nistgħu nisimgħuhom. Okay? U juża l-istess jekk jaħbtu ma' xi ħaġa, jaħbtu ma' ħut taħt l-ilma u jiġu lura lejh, jaħbtulu ma' x-xedaq u x-xedaq għandu huwa speċjali li għandhom xi il-vibrations. Il-vibrations jinġabru fix-xedaq tiegħu u jgħaddu għal-moħħu, bekk ikun jaf id-denfil illi xem qudiemu u xem madwaru. Dan jikkaċċjaw anke bil-lejl fid-dlam ċappa, u ġifieri l-echolocation tgħinhom ħafna f'dik il-ħaġa wkoll. Allura l-ħut ukoll jagħmel l-echolocation peress li qiegħed fil-baħar? Hawnhekk tajjeb ngħidu li d-denfil mhux ħuta sewwa huwa mammiferu bħalna. Però l-ħut grazzi tal-li qed tfakkarni. Il-ħut ukoll jisma' ukoll il-widnejn tiegħu ma jidhrux għandu għadma speċjali wara x'imkien wara għajnejh, x'imkien f'dan l-inħawit hawnhekk illi jisma' xemm madwaru u jħoss ukoll il-preżenza ta' affarijiet oħrajn. Okay? Għandu sens ieħor dak li ngħidulu l-lateral line, dak il-linja li jkollu ma' ġenbhom ħafna mill-ħut taraw ilhom ċara din. Okay? U dak iħoss ukoll dak ikun qisu groove, qisu kanal, żgħir u fih ikun mimli ħafna ishom xar irqiq, jekk ikun hemm ċaqliq fl-ilma, il-ħuta tkun tista' tinduna xemm madwara fl-ilma. Issa tgħid li l-ħut jitkellem, il-ħut ma jitkellimx, però hemm ħut jagħmel ħsejjes u hawnhekk għandna eżempju ta' waħda minnhom ara. Dan ngħidulu biss. Dik ħuta komuni f'Malta wkoll, ġifieri ħadni għajntu fiha u fil-baxx ħafna. Okay, għandha dak il-qishom ġwienaħ mal-ġenb dak il-kulur vera sabiħ, ma minn barra l-ġmiel tagħha u d-dera stramba tagħha din il-ħuta għandha wkoll ħaġa stramba x'tagħmel il-ħoss. Isimgħu sew. Majtuhom? X'ħoss strampu. Dik probabbli aħna rsaqnila viċin wisq u issa qed tgħidilna isma' żommu d-distanza tagħkom. Nerġa' nisimgħuha. Kemm tajba. Igor daqsxejn hu. Kif naraw vera meta ninsemmu smieħ ma jfissirx li hemm il-widnejn jidhru fuq barra dejjem bil-fors bħalna fil-mammiferi, pereżempju il-gremxul, ir-rettili jisimgħu, l-biċċa kbira minnhom jisimgħu u widnejhom kull ma jitoqba fuq wara ġeneralment fiċin ta' għajnejhom kif tidher il-gremxula sabiħa. L-istess ukoll l-asafar vera. L-asafar jisimgħu x'taħseb tess. Bil-fors, dak l-għanja kollha kellha nisa joqgħod jismagħhom. Aħna nisimgħuhom kiekom ma kif nafu l-asafar mhux għalina jkunu qed jgħannu u jpessu jsafru ta' għalihom biex jagħtu messaġġi l xulxin. U sentendi jekk inti tisma' rid kollok il-widnejn. Il-widnejn tal-asafar ukoll qegħdin fl-inħawi ta' wara l-għajnejn u mottin bil-rix u kull ma issa toqba issa parti mill-ġilda speċjali. Okay? Anka l-insetti jisimgħu.
Anzi, l-insetti għandhom xi 4 tipi differenti għamod kif jirnexxilhom jisimhom u se nidħlu fihom illum naraw biss wieħed minnhom dan jgħidulu buqrun fejn taħseb li qed inwidnejh ta' Jien naf fuq il-qrun jekk jgħidulu buqrun mhux qed naraw id-nejn. Mhux eżatt, dan widnejh qegħdin fuq il-kubtejh. Ġifieri jekk joqgħod għall-kubtejh ma jismax. Naħseb hekk irid jalaq widnejh irid jinżel għall-kubtejh. Das intendi juża l-annimali juża l-widnejh, dawk il-widnejh speċjali, għax dawn huma annimali li jagħmlu ħafna ħsejjes biex jikkomunikaw ma' xulxin, jagħmlu l-istorbi, jagħmlu dak li jgħidulu isu chirping, hawnhekk naħseb dal-ħoss. Naħseb dan ħoss kulħadd jarfu x'vera. Kemm inħobbu dal-ħoss. Iraqqadni. Il-ħoss tas-sajf ta' bil-lejl. Il-grillu. Dak ikun qed jagħmlu. U biex jisimgħu xulxin, iridu l-widnejn mhux vera. Okej, niġu għal sens ieħor, jew kellha l-inqas is-sens fuq dawn l-annimali differenti ħafna minn tagħna. Dan huwa żewġ insetti u qed nirreferi għal dawk l-antenni li għandhom fuq rashom tax-xelluk hija baħrija, issa werqa nieqfa. U tal-lemin huwa jgħidulu soldat, huwa insett ukoll mit-tip mir-razza tal-bugs. L-antenni għandhom ħafna sensi fuqhom, jużawhom biex jixommu, jużawhom biex jisimgħu u jużawhom biex iħossu madwarhom ukoll xemm fl-arja, okej? Għadhom qed jiġu studjati dak il-baħrija tax-xelluk jidher li huwa raġel għax l-antenni tiegħu huma qishom pjuma, qishom rixa, tan-nisa jkunu qishom ħajta minħabba li n-nisa jagħtu qishom fwieħa il-baħrijiet il-fwieħa u l-irġiel biex ikun jistgħu jxommu dik il-fwieħa u jindunaw li hemm xi għarusa viċin għandhom bżonn antenni komplikati ħafna kif jidher fl-istampa. Okej, hawnhekk għandna żewġ insetti oħrajn li qed jużaw l-antenni dan huwa nemel. Sa ma jitbewżu. In-nemla tal-lemin jidher li għandha daqsxejn problema fil-fatt ma kienx qiegħda tiċċaqlaq ma nafx forsi kellha xi accident u n-nemla tax-xelluk li hija oħta qiegħda ġiet ħdejja u qiegħda tmissa bl-antenni biex tmissa bl-antenni tkun qed titgħallem dik in-nemla. Hija xoħta minn tal-familja tagħha, x'inhi tagħmel forsi xi problema għandha, ikunu qed jikkomunikaw u forsi bis-saħħa tkun tista' tgħinha, jew forsi tkun tista' ġib il-sħaba biex iġorruha jew xi ħaġa jekk tkun se tmut u mbagħad ħaġa oħra. L-antenni ġifieri jintużaw ħafna importanti fl-annimali. Hawnhekk għandna ftit nemel ara qegħdin bi-slow motion ara meta jiltaqgħu. Però jmissu l-antenni ħin kollu. Jiċċekkjaw tal-istess razza, tal-istess bejta. U fl-istess ħin ara qed imissu l-antenni mal-art huma mixin għax hemmhekk ikun hemm ir-rieħa li huma jħallu biex ir-rotta isibuha ħalli ma jintilfux ara żewġ nemel iltaqgħu hemm, missu daqsxejn l-antenni u rajt inti oħti jiena oħtok u nibqgħu sejrin. L-insetti interessanti immens, u qed nitkellmu fuq l-antenni mur daqsxejn fil-baħar fejn hemm annimali oħra bl-antenni, hawnhekk għandna gamblu fuq ix-xelluk u granċ tal-bebbuxu fuq il-lemin. Dawk l-antenni twal juru ħafna li dan-annimal jużawhom dawk l-antenni biex jitemu l-ilma u jkunu jafu hemm viċin il-ħaxix li jħobbu jiekli jqogħdu jqaxxu. Okej, huwa il-mod kif huma jindunaw bid-dinja ta' madwarhom. Hawnhekk qed nitkellmu fuq it-toma. Ġejna lejn annimal li jixbaħ daqsxejn iktar minnha mill-insetti dan huwa mammifera dan huwa fenek fil-fatt għadu żgħir dan u qed naraw qed l-istess fenek da fil-fatt qiegħed itiem fuq ix-xelluk pjanta u fuq il-lemin qed itiem pjanta oħra. Naħseb tax-xelluk togħġbu iktar għax qisu qed qarras wiċċu. Tal-lemin jgħidu għajnejh qed jgħid m'għandha daqsxejn qarsa di min jafu. Dan il-sienhom itiem bħal ma ntehmu aħna kważi tista' tgħid. Issa hawnhekk hawn insett li daw ukoll itiem u hawnhekk mhux bl-antenni qed itihom dal-farfett itiem b'saqajh. Wow! Truf ta' saqajh dan għandu taste buds, ġifieri jista' jtiem dal-farfett kif jillendja il-frifet, kif jillendjaw fuq pjanta, fuq werqa, ikunu jistgħu jgħidu dik il-werqa, dik il-pjanta. Hix tajba, ix il-pjanta tajba biex ibidu fuqha. Fil-fatt kif taraw dal-farfett, anzi dil-farfetta qiegħda tbid għax niżlet fuq werqa ta' pjanta illi għad korretta hija tajba għax il-caterpillars tagħha ma jiklux kull tip ta' weraq. Il-frifet għandhom il-preferenzi. U hawnhekk fil-fatt dak il-bajt imbagħad jibda jfaqqas u l-caterpillars kif joħorġu għandhom il-pranzu fuq xiex jibdew jieklu.
qed insemmu t-toma u qed insemmu x-xam, mhux vera, fil-fatt dawn huma żewġ sensi illi jxxiebu ħafna, ix-xam m'għandux jaqsam ħafna mat-toma, fil-fatt kif tafu meta jkollok rieħ vera jkollok imnieħrek imblukkat. Xejn, qas inti hemm xejn. Ma tkun qed ittiehem xejn dil-istampa daqsxejn funny hawnhekk qed turina tifla qed tikol il-kibels tal-qattus. U l-qattus donnu ma tħax gost. Bla ma qed tinduna għandna li qed tikol xi ċereali naħseb. Xi Cheetos. Xejn ma jkollok tomata xejn. Hawnhekk għandna l-perċimes tax-xam, il-kelb. Da jismu Scooby Doo. Grazzi tal-li derinna fil-programm. Il-klieb għandhom dak li mniħer twil, dak li mniħer twil huwa sinjali li hemm ġew is-sens tagħhom huwa kbir, is-sens tax-xam huwa kbir ħafna, jgħidu li l-klieb ixhom 40 darba daqs il-bniedem, ġifieri daw jgħixu f'dinja tarwejjaħ il-klieb. Il-klieb aħjar kelb qama milli kelb ma jxhomx għax il-sens tant huwa importanti l-kelb għalih. Fil-fatt hemm xi klieb li mrobbin il-bniedem rabba razzetz biex jiġu qishom babies tan-nies li kollhom imnieħer maffeċ dawk ibatu għaliex huma mur fin-natura li kollhom nieħru twil. Il-wolf il-nieħru twil minn fejn ġew il-klieb kollha wara. Għalhekk jiżviluppaw ċertu problemi hemmhekk. Hija veru. Fil-asafar ix-sens tax-xam ma tantx huwa komuni, però hemm xi asafar li jxommu ħafna. Da fuq ix-xelluk u l-lemi hawnhekk għandna żewġ eżempji ta' żewġ asafar li s-sens tax-xam tagħhom huwa b'saħħtu mhux ħażin. Huwa qawwi mhux ħażin għandna vulture hemmhekk illi dan juża nnifsejh biex ixhom xi rieħa ta' xi annimal mejjed il kun qiegħed il-bogħod kif tafu l-vultures jieklu huma scavengers jieklu ftalijiet ta' xi annimali li jkunu mietu u jagħmlu servizz tajjeb għax ineħħu dawn l-affarijiet mill-kampanja. U fuq il-lemin għandna tajra tal-baħar jgħidula ċiefa. Dik ta' wkoll ċief ixhom ħafna u jużam nifsejh biex kun jaf fuq il-baħar il-bot anka kilometri il-bot hemm xi ħaġa fil-wiċċ qed tiflowtja xi biċċa xi fdal ta' annimal illi jkun jista' imur u jtella minnu jew kellha xi wħud li qiegħed fil-wiċċ dik hija ċiefa hemm wasfur sabiħ. Mir-razza tal-albatros dak. Kif nafu wkoll kif rajna fl-episodju fejn tkellimna fuq il-pollination u d-dakra l-insetti ukoll ixommu il-pollen għax il-pollen tal-fjuri għandu rieħa biex jiġbidhom lejh ħalli jkunu jistgħu jieklu u jieklu minnu fl-istess ħin iddakru il-pjanta. Mbagħad għandna annimal li miskin ma tantx nagħtu kasu dan il-bebbuxu illi fuq dawk it-tentakli fejn għandu dak il-famuż għalihom, dak għandu ta' fuq dak il-part ta' fuq għandu l-vista. Fuq il-ponot tagħhom għandhom għajnejh u jħoss fihom sintendi għax kif tafu naħseb jekk tmissomlu jew jekk imisshom ma x'imkien jinġibdu il-ġewwa. Sintendi m'għandniex noqogħdu nagħmlu għadin. Le miskin għax kull darba qiegħed fixklu vera. U dak iż-żewġ tentakli qosra t'isfel dak fihom għandu sensi oħrajn jista' jtiem, jista' jxomm u sintendi jmiss ħalli jkun jaf fejn huwa għaddej. Dan ar-ritratt ukoll ittieħed bil-flash għax dan jkunu għaddejjin fid-dlam ċappa. U ma xorta fid-dlam ċappa jkunu jistgħu jindunaw madwarhom xemm. Mhux talli hekk talli s-sens tax-xam intom tafu il-bebbuxu u miexi ħalli wara dik il-linja qesa tleqek dak jkun isu likwidu biex ikun jista' jislajdja minn fuq mingħajr ma jweġġa'. Meta jimbagħad ikun lest ikun xeba jfittex jiekol weraqet u jrid imur lura minn fejn kien mistoħbi ħalli matul il-ġurnata jkun għaddell u għall-irdoss jkun qiegħed moħbi, jerġa' jmur lura. Ixhom il-passaġġ li jkun ħallaw u jkun jista' jerġa' jsib it-triq lura, ir-rotta lura minn fejn jkun tela. Għax ikun qed iħosshom bil-feelers ta' taħt. Eżatt, ixhom jinduna bihom. Hawnhekk għandna xi ħaġa interessanti fuq xi safar, la safar munqarhom, aħna naħsbu li munqarhom ma jħoss għax naħsbu xi toothpick jew xi ħaġa ta' ninja. U veru xejn, la safar speċjalment ta' safar illi jużaw munqarhom biex inaqru minn ġol ilma u qed ifittxu l-ikel dak minn ġol ilma kif qed jagħmel dal-bekkaċċ hawnhekk, dan l-ikel tiegħu waqas jaraħ irid iħossu. U kif iħossu? Iħossu għax it-tarf ta' munqaru huwa sensittiv des. Iħoss ġo dak it-tajn, ġo dak il-ħaxix u żrar tal-ilma. Dak li qed iħoss, dak li qabatux annimal jew kellha xi ġebla. U jekk iħoss li annimal qed jiċċaqlaq, ċupp itellgħu u hemm. Ġifieri naħseb jiena mhux l-asafar kollha għandhom din dawk l-asafar li jgħixu u jieklu mit-tajn. Żgur għax huma safar li bħal buful li l-insett ħajarawh jaqbduh
billi jarawħu jaqbduħu kif rajna l-ewwel dak il-qert il-naħal. Imma safar li jawru ġol ramel u ġottajn, allura l-priża tagħhom li kell tagħhom mhux qed jarawh huwa moħbija għax qiegħda ġottajn għandhom it-tarf ta' munqarhom sensittiv ukoll. Hawnhekk x'għandna, hawnhekk għandna isa fuq xi solar bed, din hija wiża, qiegħda fuq lampa mixewla, sintendi għaliex taħsbu li qiegħda fuq lampa mixewla, għax il-lampa qed tagħmel is-sħana u x'vera. U din il-wiża dar ritratt ittieħed fil-għodu kmieni. Marra kienu għadu l-frisk. Ma kienet minħabba li il-lampa kienet għadha mixewla, għax kienet night light din il-wiża qiegħda s-saħħan żaqqa mal-lampa Electric blanket, hey. Għandha daqsxejn neħe, sakemm titla' x-xemx ħall-imbagħad. Ġifieri inti tajt li l-ġilda tar-rettili huwa sensittiva sħana. Hija sensittiva bħal ma hija tagħna, mhux vera aħna nħossu sħana meta tgħidu tmiss, aħna nmissu mhux bidejna biss il-ġilda tagħna kollha hija s-sens tal-mess. U qed nitkellmu fuq il-mess hawnhekk għandna brimba sabiħa tal-brimba kbira tal-bidien jgħidula u qiegħda fuq l-anbuta tagħha kif tagħmlihom l-anbut u jekk taraw saqajja qiegħda kollha jmissu ma' waħda mill-ponot ta' saqajja qegħdin imissu ma' waħda mill-strands ma' waħda mill-ħjut tal-anbuta. Dik biex kif jillendjala xi insett fuq l-anbuta tagħha u jeħel tkun taf eżatt liema naħa tal-anbuta nqabad l-insett ħalli tmur tiġri għalih u taqbdu qabel ma l-insett jinqalala u jaħerbilha. Hawnhekk miskin ħadu kemm qabdet żunżana u kebbeta mill-ewwel ġew l-ħarir. Okej. Pjanta tal-baħar u di? Mela mhux pjanta tal-baħar hekk qisha minn hija jaħsibha xi alga. Dika fil-fatt huwa annimal, dik jgħidula artikla anemone bl-Ingliż, naħseb jekk rajtu l-film Nemo mhux vera tiftakru dik il-ħuta toqgħod. Dak fil-fatt hija annimal differenti ħafna minnha u kull waħda minn dak it-tentakli dak għandha ishom labar żgħar irqaq illi jekk jeħel annimal, jekk imiss annimal magħhom, bħal jellyfish mhux vera, ittieħ xokk żgħir u l-annimal jekk ikun żgħir biżżejjed jipparalizza. U dik imbagħad tiftit jaqa' bejn dawk it-tentakli u jiġi ġew ħalqa u tieklu. Ġifieri huwa tħossu kollu. Issa niġu għal sens illi f'Malta, illi l-bniedem ma tantx m'għandniex u ma tantx nistgħu nifhmuha, allura qed isir ħafna studju. Is-sens kif la safar isibu it-triq. Dawn kif tafu la safar ipassu mingħajr tal-oħra li ma nafux huwa kif jirnexxielhom dawk il-miljuni ta' safar mingħajr mappa, mingħajr kumpass, mingħajr GPS. Kif isibu triq u ma jintilfux, speċjalment jekk ikunu bejn sema u ilma. Ġifieri madwarhom kollox isu l-istess. Għandhom xi sens ġo moħħhom illi jurihom minn fejn għandhom jaqdu min jgħid li jużaw ix-xemx, hemm jgħid jużaw il-qamar, hemm jgħid jużaw il-kwiekeb. Forsi jużaw dawn l-affarijiet kollha imma qed isir studju li jidher ċari li l-safar għandhom sens illi jurihom is-sense of direction, jiġifieri jkunu jafu fejn għandhom imorru u liema direzzjoni qegħdin jippuntaw. Għandna sens ieħor hawnhekk illi aħna m'għandniex speċjali dan huwa serb rettilu dana ma jismax, is-sriep ma tantx għandhom sens tas-smigħ, iktar ħossu vibrations, però mbagħad għandhom sens ieħor, taraw il-sienu ħiereġ qed joħroġ il-sienu ħiereġ u dieħel mhux biex ibeżżana, dak ikun qed iħoss madwaru għax ħdejn il-sienu għandu sens illi jħoss is-sħana jekk ikun hemm xi annimal viċin madwaru s-serb, anke jekk ma jarax, anke jekk l-annimal kun qiegħed pereżempju xi gremxula jew kellha xi ġurdien moħħbi fil-ħaxix, dak li l-sien lis-serb ikun qed jitieħ stampa ta' hemm xi annimal viċin madwaru u jkun qed iħoss it-temperatura tiegħu. Ġifieri anke fidla mċappa da kapaċi jaqbad. Tajjeb ġejna l-pjanti għax kien hemm minsaqsina fuq il-pjanti. Il-pjanti wkoll iħossu, issa l-pjanti tant huma differenti minnhom mill-annimali li għadna ma nistgħux nifhmu sew eżatt is-sensi kollha tal-pjanti, allura qed isir ħafna studju fuqhom li huwa żgur huwa li l-pjanti bħala huma living things, ġara affarijiet ħajjin iħossu d-dinja ta' madwarhom. Hawnhekk pereżempju għandna dilja tal-għeneb u jekk taraw sew jekk għandkom xi dilja, id-dilja tipproduċi ħafna qishom xniexel irqaq. Dak ix-xniexel irqaq mhux biex ittella l-weraq fuqhom għall-ewwel, dak ix-xniexel joħorġu biex jekk imissu ma' xi zokk ikunu jistgħu jirrumblaw miegħu ħalli l-dilja tkun tista' xixxeblek u titla'. Issa kif kienu jafu li hemm dak iż-zokk? Sinjali dik il-xenxula dik il-ħajta u dik il-ħajt tendril. Dik it-tendril, grazzi.
dik it-tendril ħasset li hemm xi ħaġa u kif nafu wkoll il-pjanti iħossu differenza fil-staġuni, iħossu differenza fid-dawl, fit-temperatura, allura għandek sider li fir-rebbija u fis-sajf ikunu mimlin weraq u fir-rebbija u fil-ħarifa u fix-xitwa iwaqqgħu il-weraq u jorqdu. Kif jafu dan, xi ħaġa qed iħossu madwarhom mhux vera id-differenza. Okej, hawnhekk għandna siġra li xi ħadd żabar xi fera minn tagħha u kif tinnutaw minnha ħireġ qisu kollha. Dik is-siġra issa indunat li għandha ferita hemmhekk u toħroġ dik il-kollha biex tagħlaq il-ferita ħalli ma jkollix xi infection. Issa kif tinduna għandha moħħ m'għandix moħħ bħal tagħna? Sa fejn nafu aħna l-pjanti ma jħossux, imma għadna qegħdin ma jħossux uġieħ. Imma għadna qegħdin infittxu dejjem niskopru affarijiet ġodda. U kif jaf kulħadd il-pjanti huma sensittivi ħafna għad-dawl u kif tafu hemm xi fjuri li jiftħu matul il-ġurnata u bil-lejl jagħlqu bħalma qed tagħmel din il-ħaxixa Ingliża. Jew kellha xkun hemm isħab ikun ġej mal-temp. Ħaġa oħra li hemm fuq is-siġar huwa fejn għandek siġar qed jgħixu flimkien hemm xi studju li juri li s-siġar jikkomunikaw anke bl-eruq. Issa xi jikkomunikaw kemm u kif u dan għadna ma nafux. Imma jingħad li jikkomunikaw anke jekk ikun hemm xi periklu, jew ikun hemm xi velenu. Imma dan huwa studju li għadu għaddej. U llum ħanieqfu hawnhekk, nirringrazzjaw ħassoltu lin-nies li tawna ħallewna nużaw ir-ritratti tagħhom. U grazzi wkoll l-istaff mill-uffiċċju għall-koordinazzjoni minn tal-BirdLife. Okej, mela għalissa daqshekk. Issa, kellna xi. Iva, kellna diversi mistoqsijiet, kien hemm ħafna li qatgħu, l-ewwel waħda li qatet kienet Lara G li qaltilna li u ritratt. X'kienet mela? Li da kien faqqih. Eżatt waraja kitbinna Isaac għandu kun dak kitbinna l-ġimgħa l-oħra wkoll li qalilna eżatt garġi ta' faqqih. Eżatt dak jgħidulhom il-garġi. M'għandhomx jaqsmu l-garġi tal-ħut, dak ishom flaps, dak ishom purtieri taħt il-kappell tal-faqqih. Dak qiegħed biex minnhom jitfarfar l-ispori ngħidulhom ishom bħal żerrier qiegħa li tagħmel Kien hemm min ħaseb li ġwina ta' farfett jew roll jew ħamiema jew ġebla taħt l-ilma. Kemm inħobbu naraw it-tweġibiet tagħkom. X'immaġinazzjoni. Sabiħa. Tajjeb. Issa niftakru għadin ġejna għall-logħba ta' x'qed jgħid tal-caption. Okej, dik kienet tal-ġimgħa l-oħra hawnhekk kellna fans kollu bebbu xirqiq u mbagħad żewġ bebbuxiet jew tliet oħra aktar kbar minnhom u għedna u staqsejnikom forsi x'jista' jkun qed jgħidu kellna xi ħafna tweġibiet, ħafna minnhom għandhom x'jaqsmu mal-coronavirus ukoll, minħabba li hemm ħafna geġbiġija ta' bebbux flimkien, għażilna waħda minnhom illi qaltilna żommu ġiex metri distanza jekk jogħġobkom. Tajjeb, li kien qaltilna Kira Mifsud mill-iskola primarja tal-Baħrija. Grazzi kulħadd u proset. Fil-fatt tal-mistoqsijiet kif daw il-logħba biex ngħidlek ta' x'qiegħed jgħid ħanibdew inġibuhom fil-magażin il-ħuttafa qed ninnota li joħorġu ħafna mistoqsijiet isaqsu tfal. Iva, nkellhom kien ħafna mistoqsijiet u ġibthom fil-fatt naħseb hawn ħafna tfal iħobbu n-natura. Ħafna tfal huma kurjużi għan-natura biex jitgħallmu. Fil-fatt aħna daw l-affarijiet nippruvaw nwiġbuhom kollha fil-magażin tagħna li noħorġu kull xahrejn jismu l-ħuttafa. Jekk intom titħajru tidħlu membri, ħafna mill-tweġibiet fuq in-natura, fuq il-pjanti u l-insetti u l-annimali u l-ambjent tkunu tistgħu toħduhom minn hekk. Okej, tistgħu titlu fil-BirdLife fil-website tal-BirdLife u minn hemmhekk tkunu tistgħu tissieħbu membri. Issa il-caption picture għal ġimgħa d-dieħla. Hawnhekk għandna starfish. Daka mhux suppost ritratti ta' Malta tinġibu? Ta' natura f'Malta. Mela inti taħseb li starfish m'għandniex Malta? Bħaldin hekk sabiħa. Mela. Dik maħuda fil-baħar madwar Malta, mela dik starfish hemmhekk qiegħda mqabda mal-blat u għamilnila speech balloon biex naraw intom forsi x'taħsbu li issa qiegħda tgħid. Qiegħda mixħuta hemm din starfish fidejkom. Insomma għandkom sal-ġimgħa d-dieħla. Ibatulna l-idea tagħhom fuq il-formola issa se ntellaw dan il-link fuq il-Microsoft Teams page tad-dinja waħda. Okay, kemm timlew il-formola u tgħidulna aħna nieħdu gost ħafna nirċievu t-tweġibiet tagħkom. Infakkarkom li dik hija l-email tagħkom dinjawaħda@birdlifemalta.org
u li għandna wkoll Facebook page għal dak li jixtiequ jagħmlu aktar attivitajiet għall-familja. U tinsewx tagħmlulna like jekk jogħġobkom. Mela wasalna fit-tarf u sa naqelbu daqsxejn malajr l-iskrin, sa nwaqfu ix-sharing u sa naqelbu l-iskrin hawnhekk. Okay, mela nerġgħu lura. Alina. Okay. Kemm ngħidulkom Mela, grazzi tal-li segwejtuna, fissem il-BirdLife u fissem Dinja Waħda, ngħidulkom grazzi, ciao għal-ġimgħa. Bye. Bye.